Bejnietom hemm kompetizzjoni min jitħanżer u min jitħanżer li żjed. Għaliex bda qalet Rosien Kutajjer f'dawk il-messaġġi. Qaltlu issa ma jimpurtanix kulħadd jitħanżer u allura x'ħadd tagħmel hi? Mhux tipprova tieqaf kontra dawk illi qed jonqsu, kontra dawk li qegħdin jieħdu flus il-poplu, kontra dawk li qegħdin jieħdu dak li mhux suppost jieħdu, x'għamlet? Pruvat tagħmel iktar minnhom. U dak huwa li ilhom jagħmlu għal dawn l-10 snin. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-programm analiżi kif tkellem dwar dak kollu li ġie żvelat fl-aħħar jiem dwar iċ-ċets ta' bejn Rosien Kutajjer u Jürgen Ferenc. U kompla jgħid li n-numru ta' esponenti laburisti daħlu fil-politika biex isiru sinjuri xi ħaġa li jenna nafu biha snin sħaħ iżda l-Gvern Laburista naqas milli jieħu azzjoni dwar dan. Kull darba li f'dawn l-10 snin dan il-gvern, għax dan huwa gvern wieħed li ġabruħu bl-istess mod, ra kif għamel biex jibqa' jiddefendi lilu nnifsu u jattakka lil dawk li qed jikxfuh. Dak ifisser illi għandna kif dejjem għedna l-istituzzjonijiet jintużaw biex huma jibqgħu jitħanżru, l-istituzzjonijiet jintużaw biex jifsiktu lil dawk illi qed jikxfuhom u jużaw kull mezz ieħor illi għandhom fil-poter biex ikomplu jagħmlu li jridu. Bernard Grech qal kif Robert Abela huwa Prim Ministru dgħajjef u kontrollat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li fid-dawl tal-każ skandaluż ta' Stewart jekk Robert Abela se jibqa' dgħajjef qatt mhu se jkollu l-awtorità morali biex jipproteġi lill-poplu Malti Wawċi. Problema li inti m'intix kapaċi tiftaħ kawża biex flusna, flus il-Maltin u flus l-Awċin, flus il-Maltin u l-Awċin li qalawhom bil-bżulija tagħhom bl-għaraq ta' ġbinhom, inti ġibhom lura minn idejn il-barranin li intom ikkonfoffajtu magħhom minn wara dar il-poplu. Bernard Grech qal kif għandna persuna li suppost qed tmexxi lil pajjiżna iżda minflok qed jagħżel li jibqa' jaqbeż għal barrani li ħadu l-miljuni minn ħalq il-poplu Malti Wawċi u ġabu s-settur tas-saħħa kubtej. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel ukoll referenza traċedja ta' Jean Paul Sofia fejn qal il-ġenituri għaddejjin minn dulur kawża tan-nuqqas ta' bela. Isabel dak li qalt li meta ġiet tarani l-uffiċċju, qalt li jiena l-tifel ma nistax nġibu lura. Qalt li imma jiena ma nistax inħalli missier ieħor li għaddu minn dan id-dolur u għall-inqas la ma nistax nġib l-tifel lura għall-inqas. Nixtieq li toħroġ il-verità biex l-affarijiet jitranġaw ħalli ma terġax issir traġedja bħal din. Bernard Grech fakkar kif inkjesta pubblika se tkun qed twassal għall-investigazzjoni dettaljata ta' dak li ġara biex fl-aħħar mill-aħħar toħroġ il-verità kollha fil-pubbliku. Robert Abela għalfejn jibqa' jaħrab mill-verità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif fl-aħħar 10 snin rajna membri fih dan il-Partit Laburista involuti fi skandlu wara l-ieħor fosthom il-ġebla protetta fir-residenza ta' Anton Refolo u l-pixxina illegali ta' Jimborġ. Fost lista li ma tispiċċa qatt li ntefet taħt it-tapit qisu xejn mhu xejn. Għandna gvern illi għatu għaddej bl-impunità, b'dan istat ta' impunità, għadu jiddefendi l-kriminalità għax huwa parti mill-kriminalità u għadu jipprova jsikket bis-saħħa ta' diversi modi bil-Pulizija, l-Avukat Ġenerali u diversi modi oħrajn lil dawk kollha li jippruvaw jikxfulu għawaru. U fid-daw ta' dan kollu, Robert Abela qed juri l-Maltin u l-Awċin li m'għandu assolutament l-ebda pjan għal pajjiżna. Verità hija li Robert Abela m'għandux risposta l-loli tal-ħajja. Da dejjem iwaħħal f'ħaddieħor, dejjem torta ħaddieħor, issa torta anke tas-sistema internazzjonali, imma inti bħala Prim Ministru. X'policies għandek biex tindirizza l-loli tal-ħajja? Xi pjanijiet għandu? M'għandu ebda pjan. Minħat jew Bernard Grech wies li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' viċin in-nies biex jifhem id-diffikultajiet u fl-aħħar mill-aħħar ikun il-pilastru ta' pajjiżna għall-ekonomija iktar b'saħħitha.